Matul it-tielet kwart tas-sena jiġifieri fl-eqqel tas-sajf qasmu l-fliegu aktar minn 1,800,000 passiġġier. Statistika li ħareġ l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika urid żieda ta' 3.4% meta n-numru tqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Matul Awwissu li għadda qasmu bejn Malta u Għawdex kważi 650,000 persuna jew ftit aktar minn 35% tal-ammont kollu ta' persuni li qasmu bejn Lulju u Settembru li għadda. Fil-kuntest tal-introduzzjoni tar-raba' vapur ta' Għawdex żdiedu anke l-ammont ta' vjaġġi kważi 22% iżjed meta mqabbel ma' Lulju, Awwissu, Settembru tas-sena l-oħra. Fil-fatt l-ammont ta' vjaġġi bejn Malta u Għawdex kienu jgħoddu 8,240. Bħall ammont ta' persuni l-akbar ammont ta' vjaġġi saru f'Awwissu li għadda ftit aktar minn 2,800. L-aktar ġranet li l-Port taċ-Ċirkew wara attività kienet fil-jiem tal-ġimgħa u s-Sibt, filwaqt li kif mistenni il-port tal-imġarra ħafna attività għal passiġġieri s-Sibt u l-Ħadd u għal dawk li vjaġġaw bil-vetturi il-Ħadd u t-tnejn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.